kontra il-waqt il-Quddiesa u mija ukoll u għak tgħidilni l-mikrofon tiġibni għal-insa l-għatu jiġi fil-nies. Ja, ma xmejdux l-għamilni. Għax jent tista' stramba. Jgħu jiġi fil-nies. Talla ija xena m-introduzzjoni. Le, dik li għam, le għallu għaddi. Insellem l-issemija kollha ta' Radio Marija u lil dawk li qegħdin isegwuna wkoll fuq il-YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex. Ser nixxandru f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu tal-Bawdex il-Quddiesa tal-24 ta' Marzu. Nofru din il-Quddiesa għal benefatturi ħajjilu mejtin ta' dan is-santwarju għal bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu għal morda u għas-semmija kollha ta' Radio Marija. Iċ-ċelebrant tal-Quddiesa tal-lejla huwa Dun Dominik Sultana. Fina mulheja li xtrifna id-dawl tiegħek bil-faraġ tal-qlub henna lina u fis mek eħlisna
qalbna fidnu tħallas bixhom u lej fuq il-moddi jien is-Tat-Tlieta tħawlidek dajfni u naddafna midbajja taruna sabiex nejxu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U lilek ukoll. Ħuti l-eżis, ejjew nerġgħu ninaqdu madwar il-mulej li għandu żmien u lanqas spazju. Aħna li qegħdin niċċelebraw minn ħdan il-Madonna ta' Pinu, ninaqdu magħkom li qed issegwuna mid-djar tagħkom. Ejjew nippreparaw ruħna għal din laqgħa mal-mulej fil-kelma u anke permezz ta' tqarbina tax-xewq billi nitolbuh maħfra għal kull nuqqas. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Il-Quddiesa hija r-Roħ Ġanni Bezzina. Nitolbu. It-taħriġ għad-dejs tar-Randan mulej iħejji sewwa l-qlub tal-fidili tiegħek biex jilqgħu kif jixraq il-misteri tal-għajt u jxandru b'tifħir is-salvazzjoni tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaldan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura ħdejn il-bieb tas-santwarju tal-mulej. U wara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt il-qadba tas-santwarju lejn il-vant. Għax is-santwarju kien iħares lejn il-vant. U l-ilma kien ħireġ minn naħa tal-lemin tal-qadba, in-naħa tan-nofsinhar tal-artal. Imbagħad ħariġni mill-bieb ta' tramuntana u mexxieni mad-dwar minn barra sal-bieb ta' barra li ħares lejn il-vant. U l-ilma kien inixxi min-naħa tal-lemin tal-qadba. X'inħareġ dan ir-raġel għan-naħa tal-vant kellu fidu il-ħajt tal-qies. Imbagħad qiesa l-fdrieħ u għaddini mill-ilma li kien jilħaq sal-qiesi. Reġa' qiesa l-foħra u għaddini mill-ilma jilħaq sa r-Quddiesa. Qiesa l-foħra u għaddini mill-ilma jilħaq li sa ġenbejja. Imbagħad qiesa l-foħra u ma stajtx naqsam għax l-ilma tantola li kont tista' ton fih, xmara li ma tistax taqsama. Imbagħad qalli rajtu dan u bniedem u ħadni fuq xatti xmara u rġajna lura. U wara kif konna riġa lura rajt ħafna siġar ma' xatti xmara fuq in-naħħa u fuq oħra. U qalli dan l-ilma ħareġ lejn in-naħa tal-vant u niżel lejn l-arba. U meta jasal fil-baħar il-mejjed b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma isir ħelu. U jiġri li fejn tgħaddi dik ix-xmara kull ħaġa ħajja li titċaqlaq tgħix u jkun hemm kotra kbira ta' ħut. Għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma jitjieb u jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ tixtut ta' xmara jikbru siġar ta' kull ġens u frott.
Il-weraq tagħhom ma jidbilx, il-frott tagħhom ma jonqos. Kull xahar jagħmlu froġ ġdid għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq duwa. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Ħennu qawwa u Alla tagħna. Għajnuna kbira sibnieh fid-dwejjaq. Għalhekk ma nibżgħux jekk l-art titried jew jiġġarfu l-muntanji f'nofs ta' baħar. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Hemm xmara li jiswieq tagħha iferħu l-belt ta' Alla, l-amara Quddiesa tal-Oli. Hemm Alla f'nofsa u ma titħarrikx. Jgħinha Alla mitbexbix tas-sebħ. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejja waraw x'għamel il-mulej. Hemm ejjel tal-għaġeb fuq l-ard. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Oħloq fija qalb safja u Alla u rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Wasal jum ta' festa għall-Għud u Ġesu tala Ġerusalem. F'Ġerusalem ma' ġenb il-mentqa tal-bib tan-naċ hemm bini b'5 loġoġ li bil-ludi jgħidulu Betzada. F'dawn il-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja, zopob u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marid. Ġesu raħ qiegħed hemm u meta sar jaf li kien ilu marid dak iż-żmien kollu qallu trid fiq, wieġbu il-marid. Sinjur, m'għandix min jitfani fil-mentqa x'in jitqanqal l-ilma, għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu, aqbad frixek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fiq, qabad frixu u beda mixi. Għalhekk il-Lud qalu lil dak li kien fiq, is-sibt illum u ma jiswiex iġġor frixek. Iżdu weġibhom, dak li fejjaqni qalli aqbad frixek u imxi. U ma staqsewh, minnu dan il-bniedem li qallek aqbad u imxi? Iżda l-imfejjaq ma kienx jaf min kien, għax Ġesu laħaq twarrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara mbagħad Ġesu sabu fit-tempju u qallu, ara, issa fiqt, qis li ma tidnibx iżjed biex ma tiġrilekx xi ħaġa għar. Ir-raġel telaq u mar għand il-Lud jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lud ħraxu għal Ġesu għax jum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Hekk din il-mixja tar-Randan tkompli u għal darba oħra llum qegħdin niltaqgħu ma' Ġesu li jerġa' qed ifejjaq. Però llum ninnutaw dettall ieħor mill-istil ta' Ġesu. Għalkemm Ġesu kien kapaċi jfejjaq, ma jimponix il-fejqan. Fil-fatt xejn intaqa' ma' dan il-marid, Ġesu ma qabadx u fejqu. Imma talab il-permess tiegħu biex ifiq. Trid fiq qallu. Din tfakkarna fil-fatt li ma' Alla hemm bżonn nagħmlu l-parti tagħna. Ġesu imkien ieħor jgħidilna fittxu u ssibu, itolbu u jinqalalkom.
l-insistenza fit-talb, dik il-parabola ta' dik il-mara li minħabba l-insistenza tagħha qalet dak li kellha bżonn. Allura importanti aħna li meta jkollna bżonn xi ħaġa l-Alla ndaħluh u ngħidulu dak li għandna bżonn. Imbagħad il-mulej jista' jwieġeb, anzi dejjem iwieġeb. Il-mulej jista' jaqlalna immedjatament dak li nitolbu u jaqalgħu immedjatament għall-akbar glorja tiegħu biex jurina l-qawwa tiegħu biex jenna nikkonvertu jew biex permezz tagħna jikkonvertu oħrajn dejjem jekk dan hu skont il-pjan tal-missier jista' jgħidilna stenna u meta jgħidilna stenna meta jkollna l-mard irrid ifakkarna l-Ġesu li għandna nitalmu nistennew, nitalmu d-don tal-perseveranza, nitalmu d-don li nafdaw aktar falla, nitalmu d-don li naraw il-ħajja bil-għajnejn tiegħu. Għax anke jekk nitolbu l-fejqan tal-ġisem, anke jekk Ġesu fejjaq lil dan il-marid, anke jekk Ġesu qajjem mill-mewt, fl-aħħar mill-aħħar dawn in-nies reġgħu mardu u reġgħu mietu. Allura l-fejqan meta jiġri mhux biex waqqaf il-mard, mhux biex iqajjem il xi ħadd mill-mewt, imma biex Ġesu juri l-qawwa tiegħu u l-qawwa tal-messaġġ tiegħu. U l-qawwa tal-messaġġ tiegħu fil-fatt li hu jaħfer id-nubiet. Tidher fil-fatt li dak li għallimna għandu qawwa. Il-mulej jista' jgħidilna wkoll stenna meta nitolbuh. U jista' l-mulej ma jagħtinix dak li nixtiequ aħna, imma forsi jagħtina affarijiet oħrajn. Jagħtina l-paċi fil-qalb tagħna għalkemm ikun hemm is-salib. Allura il-Vanġelu jistedinna biex ma nifqu qatt nitolbu. Imbagħad għandna element ieħor f'dan l-Vanġelu, l-element tal-lut li għadu jiddiskutu u jitħasbu fuq dettalji inutli. Raw il-dan miexi kien is-Sibt u kien hemm regola li ħolqu huma stess. Ejjew nitolbu l-mulej ukoll jilliberana minn ħafna affarijiet żejda. Fi żmien li qegħdin ngħixu bħalissa l-affarijiet żejda qegħdin jinqatgħu. Kieku bħalissa ħafna għaddejjin medijin fil-preparazzjonijiet tal-ġimgħa l-kbira, il-kelma li kont se ngħid karnivalati. Però dan iż-żmien jurina morru għall-essenzjal u qed jagħtina ċans nirriflettu aktar lil misteru li qegħdin niċċelebraw. Ejjew nitolbu l-mulej biex dan iż-żmien ikun għalin opportunità li mmorru aktar għall-essenzjal, għal dak li jibqa'. U nitolbu l-qarwa il-mulej u l-grazzja tiegħu biex iż-żejjed li ħanindunaw bih issa mhux nerġgħu nġibuh wara. Il-karnivalata ħalluhom għal ġenb u nħallu biss l-essenzjal. Ejjew nitolbu l-mulej biex ma jiġrilniex bħal dawn il-lut li npoġġu l-kultura qabel l-essenza, dak li ġralhom. U jista' jkun għalhekk forsi aħna x'kultant bħala Knisja ma nkunux awtentiċi għax inżommu tradizzjoni għaskapitu tal-essenzjal. Jew nitolbu l-mulej jkompli jenna nippurifikaw ruħna minn kull ħaġa żejda. Għal darb'oħra jew issa nduru lejn il-mulej u rresqulu it-talbiet tagħna. Jekk nitolbuk missier ħaninek f'dan iż-żmien partikolari tar-Randan, għenna biex inkomplu immorru għall-essenzjal. Għenna nindunaw bil-mart tagħna, il-mart fiżiku, il-mart psikoloġiku, il-mart soċjali tagħna. U nitolbu lilek biex tfejjaqna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jew nitolbu wkoll għall persuni kollha li bħalissa huma morda mhux dawk biss bil-coronavirus, imma kull persuna oħra marida li qiegħda fid-dar
mo speċjali dawk li minħabba din l-epidemija laqas jistgħu jirċievu ċerta servizzi bħal qabel. Nitolbu. Ismana nitolbukom mulej. Jew nitolbu wkoll għal dawk kollha li jieħdu ħsieb il-morda li bħalissu ma qegħdin aktar maqtuwejn minn nies oħrajn għax jekk joħorġu barra jibżgħu li jistgħu idaħħlu xi mard lill-leżiż tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbukom mulej. Nifrulek ukoll mis-sirħanin il dawk kollha li bħalissa qed huma morda minn xi mard psikoloġiku li l-għeluq qed idejjaqhom biex fik isibu l-ftoħ u l-ħabib li tismagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbukom mulej. Tolbuk ukoll għal dawk kollha li forsi fl-għeluq ta' darhom qegħdin isofru xi abbuż. Għatihom mulej il-qawwa biex iqumu fuq saqajhom u jekk hemm bżonn iwaffqu dal-bal dejjem dal-abbuż bir-rapporti neċessarji. Nitolbu. Ismana nitolbukom mulej. U issa fiskiet jew kull wieħed waħda minna anke mid-djar tagħkom noffru t-talba tagħna lil mulej. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Imbierek int mulejja tal-ħolqien kollu għax fit-tjobitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ikel tar-Ruħ. Imbierek Alla l-dejjeb. Imbierek int mulejja tal-ħolqien kollu biex fit-tjobitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Imbierek Alla l-dejjem. Itolbu ħuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mill-ġid li inti nnifsek tajtna mulej, inresqu quddiemek dan l-offerti bħala xhieda tal-għajnuna li tagħtina permezz tal-ħlejjaq tiegħek f'din il-ħajja li tgħaddi. U biex bijom ikollna l-fejqan għal ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek, waqt ġdid u s-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jiqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bl-għajda. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smawiet. O Alla, inti sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun quddies bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li ġbart hawnhekk u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu li fih aħna l-koll u lidek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nisqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-għażiż li waħdu il-ġust talilu nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsalla bħalina.
Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-ard biex ikun sinjal għal dawn għal dejjem tal-patt tiegħek magħna, rid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxiepli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħal ħobb sradd il-ħajr, bierek qasam tal-id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla u li kien jaf li kien se jħabbeb kollox fih bid-dem li kien se jxerret fuq is-salib, ħal kalċi mimli jinbid, reġa' ratt il-ħajr, taħ lil ħbiebu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvamuni u salvatur fattili. Inxandru bil-ferħ għaw minn tijek nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li u lejt u slim ta' sewtana u niċċelebraw il-mewt u l-għaw minn tijaw għal-ħajja waqt li għedin nistennew il-jum għaziz ta' t-tini miġja tijaw. Nofrulek u għalla fidil u veru din l-offerta li tikseb għal-nedmin kollha il-grazzja tijek. U missir l-aktar ħanin, fit-tiba tiegħek ħares bħalsa taħnina lejn dawk li qed torbot miegħek, għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu, bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek, għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejnietom. Żommna l-kol fehma waħda u qalb safja mal-Papa Franġisku, l-Isqof Amministratur Marju, għatin għenna inħejju il-miġja ta' saltnatek, sa ma tasal is-sija li nidħlu qudiemek, qaddisejn fost il-qaddisejn tas-sema, mal-Verġni Mqassa Marija u mal-Apostli u maħutna mejtin li aħna nafdaw għal-ħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokontana irroddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ek faqda bejnietna, ek da koll seguna, ejjew issa nitolbu t-talba, aħna jimminaw intom id-djar ta'kom, it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu. Missirna li jinti f'ismawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema ek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna jitolbuk mulejn minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fija,
Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sid Jesu Kristu jisfew lilna li jitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Gesù tiegħi rasek l-Aziza imigizlek dak ix-xek kienu l-ħafna dnubi tiegħi Gesù tajjeb ħaferu Sanduru lejn Ġesu u nagħmlu flimkien intom id-djar tagħkom it-qarbina tax-xewqa. Jew fil-waqt li tħarsu lejn Ġesu fl-Ewkaristija, ixxenqu għalih u jew inħallu dan iż-żmien ikun għalina wkoll opportunità biex niskopru li Alla qiegħed fina, Alla qiegħed kullimkien. L-Ewkaristija importanti, però mhix essenzjali għall-aħħar, għax Alla qiegħed fina dejjem, qiegħed madwarna u jismana l-ħin kollu. Għalhekk jew nixxenqu li hu jibqa' jagħmar fina. Ġesu, jiena nemmen li inti insab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma li ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej naddaf ir-ruħ tagħna u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex hekk ikollna l-għajnuna tiegħek fil-bżonnijiet tagħna tar-ruħ u tal-ġisem, issa u għalli ġej. Bi Kristu Sidna. Infakrukom li għada l-erba' 25 ta' Marzu solennità ta' tħabbira tal-mulej biex ninaqdu fl-imkien magħna kemm fuq televizjoni Malta 2 fil-5:30 ta' filgħaxija fejn ser ninaqdu mal-Isqof Mario Grek biex imexxi t-talb minn dan is-santwarju. Il-mulej magħkom.
u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għexu fil-paċi ta' Kristu. U s-sanduru lejn Omna Marija u ngħidu flimkien Fakire timbikiha, lom